Ta' kull sena l-Isptar Mater Dei jagħti l-kura lil numru ta' anzjani li nħakkmu minn kesħa xoq il-għadam f'dawn l-aħħar jiem fejn il-kesħa komplet tagħmel tagħha xejn binqas. Il-kesħa tkid lil bosta iżda fuq dawk fost l-aktar vulnerabbli jaf tħalli effetti irreparabbli. One News tkellem mal-professur Charmaine Gawci li spjegat l-effetti tal-kesħa li jistgħu waslu għal problemi ta' saħħa b'mod speċjali fost l-anzjani. L-iktar problema li naraw hija li meta jkollok il-kesħa qawwija ħafna, ikollok persuni li t-temperatura tal-ġisem tagħhom tinżel, dik li ngħidula l-hypothermia. Barra minn hekk ukoll meta tibda niżla t-temperatura nafu li taffettwa wkoll il-mart tal-qalb. Meta tkun kesħa ħafna, l-arterji jagħmlu tgħidulu vasoconstriction fejn jingħalqu. Allura hemmhekk ikun hemm inqas ċirkolazzjoni għall-qalb u allura jkun hemm riskju ta' heart attack. Allura nafu li fil-kesħa l-persuni tanqsihom l-immunità u jkunu iktar susceptibbli li jaqbduhom infezzjonijiet. Istqarret li ħafna nies jirrikorru għal metodi tradizzjonali li ħafna drabi jagħmlu iktar ħsara milli ġid. Infatti ħafna nies ġieli jirrikorru għal mezzi li mhumiex daqshekk tajbin għas-saħħa biex jippruvaw isaħħnu l-ġisem tagħhom. Fosthom huwa l-alkoħol li nafu li l-alkoħol jagħmel iktar ħsara fil-fatt fil-kesħa milli kieku inti tihom minn mezzi oħra biex inti tipproteġi ruħek minnhom. Fatti l-persuni għandhom importanti jekk m'għandniex għalfejn noħorġu, speċjalment bħal ġranet kesħin tal-lum, importanti aħjar noqogħdu ġewwa. Il-professur Gawci li wkoll is-Supredendent tas-Saħħa Pubblika saħqet li n-nies għandhom jiklu ikel sħun u għandhom jilbsu aktar ħwejjeġ flok ftit ħwejjeġ li jkunu ħoxnin. Temperatura tad-dar għandha tkun minn tal-inqas 18 degrees centigrade, ma tistax tkun inqas minn hekk għaliex hemmhekk qed tagħmel ħafna ħsara. Xi ħaġa importanti ħafna wkoll hija li jekk tkun ix-xita hemm ċans li inti tixxarrab, allura importanti li xint tmur id-dar neħħi mill-ewwel il-ħwejjeġ għax pers li inti jekk iżżomm il-ħwejjeġ ikunu kesħin miegħek hemmhekk u jkunu mxarbin hemm iktar riskju. Charmaine Gawci għamlet aċċent dwar il-ħtieġa li tieħu it-tilqima kontra il-marda tal-influenza. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.